Fl-2023 l-Arċidjoċesi ta' Malta reġistrat riżultat pożittiv bejn it-tħul u l-infiq imqabbla mas-sena preċedenti. F'konferenza tal-aħbarijiet ħabbar li d-deficit tal-Arċidjoċesi naqas minn 7 miljun euro fl-2022 għal 325,000 euro fl-2023. Is-Segretarju Amministrattiv Michael Paċeros attribwixxa tnaqqis fl-iżbilanċ għal fl-infiq u tħul minn investimenti etiċi, inkluż dividend mill-APS Bank. It-tħul mill-wirt irdoppja għal 900,000 euro u tħul ieħor kien minn beħ ta' proprjetà. Paċeros qal li l-akbar spiża kienet fuq is-salarji. L-Arċidjoċesi tinkorpora 120 entità inkluż il-Kurja u timpjega madwar 1,369 ħaddiem. In-nefqa tal-Arċidjoċesi żdiedet b'6 miljun euro. Paċeros qal li żdiedu s-sussidji li djar ta' tfal 180,000 euro u li iżjed minn miljun euro tqasmu fost gruppi vulnerabbli. 7.7 miljun euro ntefqu fuq il-manutenzjoni u konservazzjoni tal-patrimonju tal-Knisja. Kenna żieda ta' 33% fis-sussidi li aħna tajna fosthom lid-djar ta' tfal. Fil-fatt fid-djar ta' tfal żidna s-sussidju kważi 180,000. Jiġifieri minkejja li għamilna telf, però żidna s-sussidi b'dak il-mod. Żidna wkoll l-infiq fid-djar għall-anzjani u fid-djar oħra tagħna. Bħala tħul kellna tħul mill-dividend tal-APS Bank u kellna tħul ieħor minn kollezzjonijiet. Is-Sur Paċeros għalli nataw għajnuniet bl-inizjattiva Lub Djakonija Parroċċi fejn 870 persuna nataw provvisti tal-ikel, 380 nataw ħwejjeġ. Ikċina ta' Marta provdit iżjed minn 1,200 ikla fil-ġimgħa. Il-parroċċi resqu iżjed minn 1,300 talba sabiex jipprovdu lil persuni u familji bikel mediċini u bżonnijiet. Fil-waqt li l-Caritas għenet 1,678 persuna biex jirriabilitaw ruħhom.